Fil-Fgura se tittella l-5 edizzjoni tal-Mixela f'ħamis ix-xirka. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mis-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zarafa Civelli. Waqt it-tnedija ġie spjegat li f'ħamis ix-xirka fuq it-suntier tal-Knisja tal-Fgura se jittella watt ta' diżinji b'simboli reliġjużi bix-xema. Dan sabiex idaħħal lil dawk kollha li se jżuru l-Fgura fl-ispirtu ta' dawn iż-żminijiet. Is-Sindku tal-Fgura Clayton Portelli Kaskun qal kif din il-Mixela qed tittella id fit ma' diversi għaqdiet oħra, fosthom il-Knisja Parrokjali tal-Fgura. Edizzjoni ta' attività kbira illi inħeġġu ħafna nies mill-Fgura u mill-lokalitajiet oħrajn sabiex jattendu jaraw din meravilja li jkollna f'ħamis ix-xirka. Il-President tal-Kummissjoni Festa Esterna Fgura, Christine Brinkat, temm li l-ħidma min-naħa tagħhom bilan li din l-attività tkun ġejja wara ħafna ppjanar. Bażikament din l-attività ikollna diversi ovvjament simboli anke marbuta mal-passjoni tal-ġimgħa kbira. U ovvjament apparti l-Mixela jkollna wkoll anke wirja tal-ġimgħa mqazza u anke rappreżentazzjoni li jkumplimentaw anke din l-attività. Is-Segretarju Parlamentari Zarafa Civelli qalet kif uħud minn dawk li joqogħdu f'din il-lokalità ġejjin mill-bliet tal-Kottonera fejn l-attivitajiet marbuta mal-ġimgħa mqazza huma ferm popolari u għalhekk komplew isaħħu l-attivitajiet fil-Fgura. Din l-attività fuq it-suntier tal-Knisja tal-Fgura se tibda mis-7 ta' filgħaxija u tibqa' għaddejja sat-tokki ta' nofs il-lejl.